stellajna flimkien u grazzi minn qalbi is-somma sabiħa ta' 151,158 euro. Grazzi minn qalbi. Grazzi. Din kienet is-somma miġbura fil-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista matul il-jum tal-Ħadd. Maratona li matula eluf ta' Maltin u Għawċin taw l-appoġġ finanzjarju tagħhom sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex il-poplu Malti jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. F'intervent matul din il-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li għandna nibqgħu nagħtu spazju liż-żgħażagħ għaliex huma l-futur ta' pajjiżna. Irridu nibqgħu determinati ma wkoll impenjati biex inkomplu niftħu anke l-Partit Nazzjonalista biex nagħtu spazju liż-żgħażagħ, imma jridu jkunu wkoll iż-żgħażagħ illi jemmnu huma stess illi jistgħu jagħmlu l-bidla imma wkoll jieħdu l-inizjattiva. Nibża illi hawn żgħażagħ illi jixtiequ Malta aħjar, jixtiequ opportunitajiet aħjar imma qegħdin jaqtaw qalbhom. Dan qed jgħidhom is-surveys fortunatament u allura jfisser li bħala partit għandna obbligu ikbar li nagħtu l-opportunitajiet u nagħtu il-futur liż-żgħażagħ. Imma s-sejħa tiegħi hija mhux biss biex nagħmlu iktar aħna, però li naħmlu aħna il-koll flimkien. Huwa saħaq li għandna naċċertaw li żgħażagħ ikollhom l-opportunitajiet kollha possibbli f'pajjiżna sabiex jibqgħu jibnu ħajjithom hawnhekk. Tenna li jeħtieġ li jinqeret is-serq tal-fondi pubbliċi kif ukoll il-korruzzjoni li hawn f'pajjiżna. Intant waqt il-maratona ġbir ta' fondi tkellmu wkoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll it-Teżorir Mario Ellul, fejn il-kol waslu l-appelli tagħhom sabiex kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista u jsemma leħnu kontra s-serq tal-kwalità ta' ħajjitna. Waqt l-istess maratona għamlu l-interventi tagħhom numru ta' żgħażagħ li l-kol tkellmu dwar il-problemi li qed jaffaċċjaw fosthom biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom kif ukoll dwar il-fatt li numru ta' żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna.